konċettiku li l-mozzjoni tibilla waħda ta' riżenja? Ġifieri, konċettiku għal żewġ raġunijiet wara in retrospect. Partit Laburista għamel il-mozzjoni, ta' ċensura fuq ministru partikolari. Il-vot ta' ċensura sfortunatament minn hawn bdiet din il-vot ta' ċensura. Għalhekk hemm il-vot ta' ċensura, u mbagħad hemm il-vot ta' ċensura. Bħala oppożizzjoni ma kienu ipokrita, ġifieri aħna segwejna x'kien qed jiġri minn Franco Dobono u kellem oħra tal-Partit Nazzjonalista. Biex issa spiċċajna rajna l-sagrifikar ukoll ta' Ministru tal-Gvern. Il-my dear friend u l-ħabib tiegħi danu ara. U Mr. Speaker ma jieħdux pjaċir jisimawna nitkellmu immiskom tistħu għall-istorja għax l-istorja tikkundannakom. Ara l-isterizmu fejnu ireb. Mr. Speaker, in-naħa l-ora issir isterika ma tidajtilha l-verità. It-tajjir li smajt min-naħa tal-oppożizzjoni u b'tziju u b'kull u il-loxxenitajiet ta' kliem li smajtjina viva voce. 15 minuta ta' tajjir, speċjalment minn ċertu nies bil-Franz Belġ tagħkom. Fantastiku. Ejja ħan nitkellmu. Eletti demokratikament mill-poplu. Ma tistgħu tifqu ftit sakemm nitkellem ftit jiena jekk jogħġbok. Biex nistgħu nitkellmu fisem il-poplu. Dawk il-ħin kollu ta' Bil-forsi twieġbu l-Prim-Ministru. Nitkellem inti. Ix-xogħol qed tagħmel oppożizzjoni fil-Parlament ħadd tibqa' tagħmlu. Għax aħna lek qegħdin hemm biex il-Parlament intuħ id-dinjità nitkellmu resqu l-mozzjonijiet kif ġustament għandna dritt li nagħmlu u ser nibqgħu nagħmlu.